Il-liġi aġġornata lanqas biss ingħatat lilna il-Periti. Hekk sostniet il-Kamra tal-Periti wara li l-Ministru Borġ ressaq ta' malajr il-liġi biex jinbidlu ir-regoli marbuta ma' twaqqih u tħaffir f'siti ta' kostruzzjoni. Fid-dawl ta' dan, il-Kamra tal-Periti talbet laqgħa urġenti mal-Ministru minħabba l-fatt li ma natawx kopja tal-avviż legali kif emendat. Il-President tal-Kamra tal-Periti Simon Vella Leniker sostniet li diversi periti u kuntratturi huma mħasba dwar il-futur tagħhom. Qed nirċievu ħafna mistoqsijiet kemm min-naħa tal-Periti kif ukoll min-naħa tal-kuntratturi għaliex ma jafux kif ser jimxu fuq is-sajt li diġà għaddej ix-xogħol fuqhom u naħseb li hemm bżonn li jkun hemm ċarezza fuq ċertu affarijiet. Fis-qarrija, il-President tal-Kamra qalet li hemm ħafna punti pendenti li jeħtieġu kjarifika qabel il-pubblikazzjoni tal-avviż legali. Fil-fatt, il-Periti resqu set ta' 27 domanda lill-Ministru Borġ. Fost oħrajn, il-Kamra tal-Periti qed tqajjem serje ta' punti relatati mas-Site Technical Officer, x'responsabiltajiet għandhom il-kuntratturi u jekk il-Building Regulations Office hux se jwaqqaf kull sit li jinstab mhux kompatibbli ma' dawn ir-regoli ġodda. X'ser jiġri minn dawk is-site managers illi kienu diġà impjegati sal-lum fuq siti tal-kostruzzjoni u li kienu kwalifikati jew kompetenti biex jagħmlu dak it-tip ta' xogħol. U fit-tieni post daw il-kuntratturi li issa kollha jridu jimpjegaw perit taħt liema kondizzjonijiet dan il-perit se jkun qed jaħdem f'sens ta' responsabbiltajiet. Il-Kamra tistaqsi wkoll se jiġi mill-Geotechnical Design Report minħabba l-fatt li dan ma semmix fis-sqarrija li jagħmel il-Ministru Borġ fil-Parlament. Ħaġa oħra li ħarġet f'din il-liġi l-ġdida kienet li l-perit tal-proġett irid japprova il-perit tal-kuntrattur. Fuq dan il-punt, il-Kamra tal-Periti tisħaq li jekk il-periti kollha għandhom warrant għalfejn hemm il-ħtieġa li jkun hemm approvazzjoni iktar minn dik li jagħti l-Istat. Punt ieħor li tqajjem il-Kamra tal-Periti kien dwar il-fatt li għadu ma jeżistix reġistru tal-kuntratturi. Nhar il-ġimgħa ħarġet lista ta' dawk li għandhom liċenzja tal-bennej u nafu wkoll li hemm numru ta' nies li mhumiex qegħdin fuq il-lista jew għax tħallew barra jew għax għadhom ma ġeddewx il-liċenzja tagħhom għal din is-sena. Però r-reġistru tal-kuntratturi sa fejn nafu aħna għadu ma jeżistix u allura wieħed ma jistax jifhem kif dawn ser ikunu regolati biex ikunu wkoll in line mal-avviż legali. Finalment, il-Kamra tal-Periti issostni li l-kuntratturi u l-periti għandhom id-dritt ikun jafu x'inhuma eżatt ir-responsabbiltajiet tagħhom skont kif stipulat f'din il-liġi l-ġdida.